Il-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista komplet tirrenja fejn li t-leminija ma tafx x'inhi tagħmel li t-xellukija. Fil-jiem li għaddew il-kap tal-oppożizzjoni prova jippolitiġizza l-miżuri li qed jieħu l-gvern dwar l-imxija tal-coronavirus. Bil-gvern iżomm kuntatt kontinwu mal-oppożizzjoni biex jispjega ħidmet l-awtoritajiet f'dan iż-żmien. Fil-Parlament it-tlieta filgħaxija il-kap tal-oppożizzjoni qal li sema l-ewwel darba bis-sejħa ta' bini ta' sptar ġdid b'materjal prefabbrikat. Illi nżidu numru ta' sodot tal-ITU, 60 sodda tal-ITU bil-ventilators u 30 sodda high dependency bil-ventilators ġoda l-isptar modulari li daw ħajsalvaw il-mijiet tal-ħajiet. Għallinna li sema bija l-ewwel darba l-lum. Mux għekkatinna, sur kap tal-oppozizjoni. Sama bija għal l-lum l-ewwel darba. Madana kollu d-deputat Prim-Ministru l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn żvela li l-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri ma attendix għalla għali fiħġi diskuss il-bini ta' sptar ġdid fit-8 ġimgħat. Id-deputat Prim-Ministru spjega li informa lil Stephen Spiteri b'dan il-proġett. Wara l-laqa ċampitlu l-Onorevoli Spiteri u spjegajtlu x'konna ħanamlu. U għalli proset. Illi ma għallekx kap tal-oppozizjoni, mux torti għaj, tort tal-organizzazzjoni, jew nuqqas tagħha li għadkom intkom. Imma li mbagħad tiġijaw u tgħidilna li ma tafx biha. U li titfa' dubju kif saret, kieku l-kellim tiegħek ġie għall-laqgħa kien ikun parteċipi, kieku għallek kont tkun taf biha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.